U George Oliver Xkembri, direttur tal-kumpanija Alfred Xkembri & Sons, tressaq il-qorti akkużat b'involviment f'każ ta' frodi ta' iktar minn €9,000,000 għad-dannu ta' Transport Malta. Fil-qorti intqal li perit ta' Transport Malta kien ħareġ b'idea li wara li l-kumpanija toħroġ bl-istima huwa jżid l-ispejjeż tax-xogħlijiet u d-differenza tanqasam bejnu u bejn il-kumpanija. F'24 stima nstabu diskrepanzi fl-ispejjeż illi kienu jvarjaw bejn €1,000 u €64,000. Fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt intalab mid-Deputat Laburista Joe Mizzi jagħti lista ta' xogħlijiet fuq toroq u ta' xogħlijiet oħra illi jingħataw minn Transport Malta lill-kumpanija Alfred Xkembri & Sons fl-aħħar snin. Jirriżulta illi din il-kumpanija ingħatat b'kollox 74 kuntratt bl-ikbar numru jkun fis-sena 2010 20 kuntratt b'kollox. Fuq dawn il-kuntratti kollha din il-kumpanija tħallset €3.2 miljun u għatfadlilha tieħu €400,000 ieħor. F'4 snin partikolari, l-2005, l-2007, l-2008 u l-2009, il-kumpanija Alfred Xkembri & Sons tħallset ammonti ogħla minn kemm kien stmat oriġinarjament. F'sentejn minnhom il-varjazzjonijiet bejn l-istim oriġinali u l-ħlasijiet li saru mill-Gvern lil din il-kumpanija kienu jammontaw għal €230 u €120 rispettivament.